Mal-wasla ta' jum San Valentinu waslet ukoll tmiem il-ġimgħa tant mistenni minn negozji Fawdex wara ħafna preparamenti għall-inizjattiva Travel to Gozo Valentine Special. Bis-saħħa ta' din l-inizjattiva meta jivvjaġġa lejn Għawdex il-pubbliku se jkun jista' jgawdi minn prezzijiet imnaqsa bi kważi nofs. Ninsabu ċ-ċirkewa flimkien ma' ħafna nies li għażlu li jqattaw tmiem il-ġimgħa fuq il-Gżira Awċija. Mela jgħid naraw x'ħasbu dawn in-nies fuq din l-inizjattiva li ġiet imħabbra mill-Gvern. Ma' dawn l-inizjattivi? Iva, huma tajbin ħafna għall-ekonomija Awċija, għax kif qed taraw hawn ħafna nies illi ovvjament ħajħdu vantaġġ minn din l-offerta illi id-distanza ta' Għawdex maqtuwa bil-baħar u bil-Fort Street tuża l-vapur tagħmel l-uniku mezz. U dan huwa mezz kif jiġu iktar nies li Għawdex u mfatt lukandi speċi ta' kollha sejrin tajbin, restaurants ukoll, allura tqajjem daqsxejn l-ekonomija ta' Għawdex bħalissa li tkun daqsxejn fjak. Naqbel ħafna li għandhom isiru inizjattivi. Għax dak li l-om per eżempju li jien nitla ta' spiss tilaw nizla. Imma dak li per eżempju l-om ma jmur jitħajjaret ħanitla ħammur. Inizjattiva? Iva, nasab li t-ġeneraliz il-biznis ġo Għawdex, għalix le. Hekk kif One News staqsa lil pubbliku jekk dawn jaqblux li għandhom isiru aktar inizjattivi bħal Travel to Gozo Valentine Special dawn wieġbu fil-pożittiv. U taħseb għandhom isiru aktar bħal dawn l-inizjattivi? Jekk ikun hemm raġuni tajba bħal Valentine's Day jew jinnaf forsi lejn is-sajf fuq ikun daqsxejn aħjar bħala temp. Naħseb l-Awċin jieħdu gost b'dil ħaġa. Xi iktar kummerċjali aħna nieħdu gost għax holiday żgħiru. U taħseb għandhom isiru aktar? Iva, dejjem hu. Dejjem hu anke għalihom għall-Awċin tgħinhom ukollu. L-Awċin jemmnu li din l-inizjattiva ser tiġġenera n-negozju Fawdex, speċjalment f'dawn iż-żminijiet kajmani tas-sena. Bħala Awċi jiżdied in-negozju meta jagħmlu dan l-inizjattiva jirbira stess kal id-direttur tal-Calypso Hotel is-sena l-oħra kellu 35% u s-sena fully booked 100%. U anki ngħidu aħna dak li jkun la jiġi għadu xi ħaġa tixti bil-forza allura ġejta għalina f'da żmien tas-sena. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li l-impenn tal-Gvern huwa biex permezz ta' inizjattivi innovattivi jaħdem spalla ma' settur privat biex flimkien idawru l-ekonomija Awċija matul is-sena kollha. Aħna impenjati bħala Ministeru ta' Għawdex li nkomplu nagħtu dawn riżultati pożittivi għall-Gżira Awċija li aħna nemmnu f'Għawdex aħna wkoll flimkien nemmnu illi il-turist intern huwa importanti għal Gżira Awċija u jinħeġġeġ lil Martin kollha biex jiġu Għawdex biex jaraw il-bellezza tal-Gżira ta' Għawdex. X'għandha x'toffri Għawdex fix-xhur tax-xitwa. Żgur li Għawdex joffri destinazzjoni eċċellenti mhux biss għal maħbubin li jażlu jiċċelebraw jum San Valentinu imma għal Maltin li jarfu japprezzaw il-ġmiel tal-Gżira Awċija u dak kollu li toffri.